B'investiment ta' €2 miljun se tkun qed tissebbaħ id-daħla tal-Isla. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi ta' dettalji fuq dan il-proġett li jinkludu restawru tisbieħ f'żoni li ma kinux aċċessibbli għan-nies u li issa jistgħu jollu l-valur turistiku ta' din il-belt storika. Dan il-proġett huwa mqassam fuq żewġ fażijiet fejn għall-bidu se jsir restawr tad-daħla u s-swar ta' San Mikiel, kif ukoll restawr tal-Gardjola u l-arloġġ ikoniku tal-Isla. Imbagħad ikun imiss fost l-oħrajn it-tisbieħ tal-pjazza id-daħla tal-Isla, parkeġġ bi 3000 metru kwadru ta' pavimentar kif ukoll tibdil tas-servizzi eżistenti. Se nkunu qed nagħmlu restawr sħiħ u se noħolqu open space, Belvedere, Visitor Center u anki pjazza ġdida b'ħafna siġar li se tagħmel differenza kemm għan-nies tal-residenti tal-komunità għaliex din qed naħdmuha flimkien mal-Kunsill Lokali tal-Isla kif ukoll għat-turisti u l-visitors li jiġu hawnhekk. Il-Ministru Mizzi kompla jgħid dan il-proġett huwa parti minn niċċa turistika meħtieġa fil-Kottonera. L-applikazzjoni għall-ewwel fażi tal-proġett li tħabbar anke fil-budget imressaq il-ġimgħa l-oħra tinsab fil-proċess tal-approvazzjoni tal-Awtorità tal-Ippjanar. Huwa mistenni wkoll li sal-aħħar ta' din is-sena toħroġ is-sejħa x-xogħlijiet biex bekk dan il-proġett jitlesta fi żmien 18-il xahar minn meta jibda x-xogħol. Dan il-proġett se jsir mill-Korporazzjoni ta' Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir u l-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni Gino Kawki spjega kif il-Klabb tal-Boċċi se jiġi rilokat biex tinħoloq pjazza ġdida taħt il-Belvedere. Dan il-Belvedere se jkollu aċċess permezz ta' tara ġdid kif ukoll aċċess differenti għall-anzjani u persuni b'diżabilità permezz tal-lift. Kawki rimarka li dan ix-xogħol se jsir f'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali. Kienet ix-xewqa tagħhom illi ovvjament isir proġett bħal dan illi jagħti l-glorja id-daħla ta' belt storika bħal mija l-Isla u dejjem kienu ta' appoġġ totali għalina. Jalla meta nkunu lestejna minn dan il-proġett in-nies tal-Isla jkunu gburin b'dak li qegħdin nippjanaw għalihom. Il-proġett mistenni wkoll jinkludi l-imħażen kif kienu oriġinarjament fl-antik u ser tinbena struttura tal-ħadid li toffri passaġġ addizzjonali fuq il-parti ta' fuq il-Belvedere. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.